Fil-preżent hemm mal-25,000 kawża pendenti fil-qrati ta' Malta u ta' Għawdex, 14,000 quddiem il-qorti kriminali u 11,000 quddiem il-qorti ċivili. Mill-14,000 kawża pendenti quddiem il-qorti kriminali, 45% minnhom ilhom aktar minn 10 snin pendenti, fil-waqt li 10% ilhom bejn 5 u 10 snin. Min-naħa l-oħra 9% tal-kawżi pendenti quddiem il-qorti ċivili ilhom ninfetħu għal aktar minn 10 snin. Dan intqal mis-Segretarju Parlamentari għall-Ġustizzja Owen Bonnici waqt konferenza tal-aħbarijiet fejn spjega li l-Gvern talab lill Management Efficiency Unit biex jagħmel sħarriġ fil-qorti mill-aspett maniġerjali. Mill-isħarriġ li sar jirriżulta li huma mal-miljun persuna fis-sena li jagħmlu użu mill-qrati Maltin, medja ta' 4,600 persuna kuljum. Dan qed iwassal għal eluf ta' kawżi pendenti. Owen Bonnici qal li jekk l-ammont tal-każijiet ġodda ma jiġux ikkonsidrati, il-każijiet pendenti jieħdu 8 snin sħaħ biex jiġu deċiżi. Biex inti tkun taf x'inhi s-soluzzjoni u tkun taf x'inhi l-problema. U naħseb illi r-riżultati huma riżultati illi jinkwetawk għaliex dak id-dewmien tal-kawżi hija xi ħaġa li rridu naġixxu biex inbidluhom. Fil-qorti jsir ħafna tajjeb. Il-ġudikanti, il-ħaddiema, l-avukati għamlu ħafna xogħol tajjeb. Però hemm bżonn soluzzjonijiet ġodda sabiex nagħtu servizz aħjar liċ-ċittadin. F'Malta jinfetħu medja ta' 4,000 kawża fis-sena, 3,500 kawża ċivili u bejn 500 u 600 kawża kriminali. Sar magħruf ukoll il-kawżi fl-appell idumu madwar 1200 ġurnata fejn jidħol każi ċivili, filwaqt li f'każi kriminali kawża ddum fl-appell ma' 3,000 ġurnata. Minn dan ir-rapport jirriżulta li l-maġistrati l inħalfin jaqtaw kawżi daqskemm jitlu ġodda. Kull maġistrat jaqta' medja ta' 1000 kawża fis-sena, filwaqt li kull imħallef jaqta' mal-160 kawża fis-sena. Sar magħruf ukoll li hemm użu ħażin tal-awli, bl-imħalfin jużaw 6 awli u l-maġistrati jużaw 10 awli. Mill-24 awla li hemm fil-qorti matul il-ħinijiet ta' filgħodu jintużaw bejn 16 u 17 awla, filwaqt li wara nofsinhar jintużaw biss 5. Nkunu qed noħorġu bidejat ta' rekomendazzjonijiet u soluzzjonijiet, nikkostjaw kemm tiswa, niddiskutu mal-stakeholders, l-avukati, l-imħalfin, il-pulizija, l-AG office, biex naraw li huma fattibbli. U mbagħad fl-aħħar ta' Ottubru nkunu f'pożizzjoni li nresqu r-rapport finali bir-recommendations il-Kabinet biex jieħu deċiżjoni. Il-Gvern qed jagħmel laqgħat ta' konsultazzjoni wiesa' mal-partijiet kollha tal-Kummissjoni u l-ġudikanti fejn fl-ewwel xahrejn saru 136 proposta u sal-aħħar ta' Ottubru li ġej se jinħareġ rapport bid-deċiżjonijiet finali.